L-abbuż sesswali huwa kkunsidrat bħala wieħed mill-ar forom ta' abbuż. Minkejja dan għatta persuni xorta waħda jiddeċidu li jħallu dan l-abbuż miżmum fis-silenzju. Fl-2012 ġew irrappurtati biss 15-il każ ta' abbuż sesswali. Dan ma jfissirx li f'Malta in-numru ta' każijiet ta' stupru huwa żgħir, iżda jfisser li hemm qatt ta' persuni li ma jħossuhomx konfidenti li jirrappurtaw dawn il-każijiet. Waqt seminar organizzat mill-Kunsill Malti għall-organizzazzjonijiet tan-nisa, Marcellin Nawdi spjegat kif ħafna minn dawn il-każi seħħu bejn koppji li jgħixu taħt l-istess saqaf. Ħafna mill-każijiet ta' stupru infatti huma fi żwieġ jew mal-partner. U huwa importanti li dan nagħmlu naqra enfasi fuqu għax ħafna nies li jkunu f'dik is-sitwazzjoni laqas huma stess ma jirrikonoxxu li huma din jiġu stuprati. Hija kompli tajt li għadha teżisti l-mentalità fejn in-nisa li jirrappurtaw iħossu li huma kienu l-kaġun ta' dan l-att vjolenti. Il-mara qatt mi il-kaġun tal-istupru. Ir-raġel huwa bniedem responsabbli li jrid jieħu responsabilità għall-azzjonijiet tiegħu. Bħalissa skont il-kodiċi kriminali min jabbuża sesswalment jew jikkommetti xi stupru għandu jeħel pjena ta' priġunerija minn 3 snin sa 9 snin. Skont Marcellin Nawdi din il-pjena mhix adekwata u għaldaqstant hi tal-opinjoni li Malta għandha tirratifika il-Konvenzjoni tal-Istanbul biex il-pjena li tingħata mill-qrati tkun verament tirrifletti s-serjetà tar-reat. Il-Pulizija tixtieq twassal il-messaġġ li kull min jispiċċa vittma ta' stupru dan għandu jinformhom mal-ewwel. F'dan is-seminar ħadu semm ukoll il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Mary Louise Colejro Preca, flimkien mal-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u l-Libertajiet Ċivili Helena Dalli u l-Membru Parlamentari Deborah Xkembri.